Waqt li kien qiegħed jindirizza lil folla preżenti fiċ-ċentru Laburista ta' Ħażebbuġ, il-Ministru tat Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi star li bħalissa qed issir ħidma biex il-Park and Ride jerġa' jibda jopera kemm jista' jkun malajr. Illi anke il-Park and Ride li ma kienx qed jintuża dalwaqt jibda jintuża u se jkun biħlas fenomenali, ta' 40 cents biex nuru anke aħna qed nagħtu każ illi anke dak li ma jistax. Il-Ministru Joe Mizzi qalli se jkollu ħlas minimu ta' 40 ċenteżmu tal-euro kuljum fuq sena persuna li ser tibda tuża l-Park and Ride biex tidħol il-belt tax-xogħol ser tifranka 650 euro. Dan wara li fl-2011 il-Park and Ride kien għadda lill-kumpanija Arriva, iżda l-ħlasijiet li bdew jintalbu waslu biex ħafna nies ma baqgħux jużaw dan il-parkeġġ li kien naqqas ħafna karozzi mill-belt. Fost affarijiet oħra l-Ministru qal li l-ħsiebu li l-vend ewlenija tal-karozzi tal-linja terġa' tkun il-Belt Valletta kif kienet qabel daħlet l-Arriva u li jkun hemm skemi vantaġġjużi għan-nollijiet. Intant huwa qal li l-Park and Ride se jibqa' fidejn kumpanija privata iżda mhux l-istess kumpanija li topera trasport pubbliku. Il-Ministru Mizzi qal ukoll li hemm numru ta' kumpaniji li jinsabu interessati li jixtru l-bendi buses lill-kumpanija Arriva ħalliet hawn Malta. Barra minn hekk il-Ministru Joe Mizzi saħaq li mal-operatur il-ġdid se jqis li l-prezz tan-noll preżenti jibqa' l-istess u li jvarja skont minn fejn taqbad il-karozza tal-linja.